Love is Love. Din kienet it-tema tal-10 Pride Week u li ġiet indirizzata fil-Pride March organizzata fil-Belt Valletta is-Sibt filgħodu. Ċelebrazzjoni tal-identità u relazzjonijiet tal-persuni LGBT. Kienu diversi persuni jaqdiet u assoċjazzjonijiet li ħonqu toroq prinċipali tal-belt bi slogans favur id-drittijiet tal-persuni LGBT. Tkellimna ma' żewġ persuni li kienu preżenti li tkellmu b'mod pożittiv dwar l-abbozz ta' liġi li ġie ppreżentat mill-oppożizzjoni aktar kmieni din il-ġimgħa. Kull moviment huwa tajjeb għall-kawża tad-diversità, jiġifieri napplawdihom ukoll tal-li jagħmluha. It's a very good initiative, xina direzzjoni tajba naħseb jien. Reazzjonijiet pożittivi oħra ħarġu mill-MGRM u minn We Are. Xi ħaġa importanti għaliex ovvjament kopri diskriminazzjoni b'bażi ta' ħafna grounds ukoll, inkluż l-orjentazzjoni sesswali. Ġifieri xi ħaġa pożittiva. I think it's a great step forward that finally we're getting support from more than one party. Preżenti għal din il-Pride March kien hemm numru ta' deputati nazzjonalisti, il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament Mario De Marco u l-kellima tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar u Claudette Buttigieg, flimkien mal-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. F'diskors qasir Claudette Buttigieg sostniet li l-abbozz ta' liġi li tressaq fisser ħafna għall-Partit Nazzjonalista. Iżidet tajt li se tkun qed iżżomm kuntatt mal-persuni LGBT sabiex tiltaqa' magħhom u tlaqqa forum biex il-Partit Nazzjonalista jkompli miexi l quddiem. Min-naħa tagħha Elena Dalli, il-Ministru li fost oħrajn irresponsabbli għad-drittijiet ċivili, qalet li l-Gvern mill-ewwel ġimgħa beda jaħdem favur il-persuni LGBT. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Thomas Buġejja, il-President tal-KSU, li organizzazzjoni universitarja kienet preżenti għal din l-attività għall-ewwel darba u spjega li l-KSU tinsab kontra kull tip ta' diskriminazzjoni. Illum ġejna biex nuru solidarjetà bħala studenti universitari mal-soċjetà LGBT ta' Malta. Fost oħrajn preżenti għal din il-mixja kien hemm ukoll l-Ambaxxatriċi tal-Istati Uniti tal-Amerika u l-Ambaxxatur tal-Irlanda.